Insemmilkom ħbib tagħna la oħra ta' dialogu f'dan il-programm organizzat u mtalla mill-Moviment Solidarjetà Ħajja Familja Libertà jiena Edwin Vassallo flimkien miegħi il-ħabib tiegħi Karmenu Borġ. Programm li qed jiġi imxandar fuq il-paġna tal-PM News grazzi għal din il-familja tal-PM News li laqatna u qed ittina din il-possibilità li ma nsibuwiex minant xandara, stazzjonijiet oħra, djar ta' pubblikazzjonijiet oħra, il għaliex f'Malta ix-xandir mhux ħieles daqskemm naħsbu li hu. Tantu hekk li dan li għadni kemm qed ngħid jien minn ftit ieħor se nkun qiegħed ukoll insaħħaħ l-argument tiegħi meta niġi biex nispjegaw u nagħtu iktar għarfien rigward x'kienu r-risposti tagħna bħala pajjiż fis-survey tal-Eurobarometer li tagħmel l-Unjoni Ewropea u tippubblika l-Unjoni Ewropea. Is-suġġett li għandna llum pajjiż li għandu problemi ta' veru, imma kriżi ta' valuri. Pajjiż li għandu problemi ta' veru, se nitkellmu dwarhom, imma aħna nemmnu li għandu kriżi ta' valuri. Illum nistgħu nikkwantifikaw fi flus il-kriżi ta' valuri kemm tiswih lil dan il-pajjiż, kemm tiswa lilna bħala familji meta niġu biex il dan il-pajjiż infonduh, nagħtuh il-flus biex ikun jista' jitmexxa. In-naqqas tal-valuri issa nistgħu nibdew nikkwantifikaw fiex jissarfu u meta ngħidu l-onestà, illum nistgħu ngħidu kemm tiswa d-diżonestà. Meta nitkellmu fuq kontabilità, responsabilità, nistgħu ngħidu kemm tiswa kontabilità u responsabilità. Meta ngħidu l-valur tal-ġustizzja, illum nistgħu ngħidu xi fisser nuqqas ta' ġustizzja. Meta ngħidu r-rispett, l-ugwaljanza, ifisser rispett lejn id-diversità, illum nafu xi fisser li anka id-dirigenti ta' dan il-Facebook din il-ġumma tellaw il-qorti. Din il-ġumma kellhom kawża il-qorti. Illa għaliex fost oħrajn bħalma kien hemm oħrajn huma taw l-ispazju bħalma qegħdin jagħtu lili u l-Karmenu ma taw spazju l-persuna oħra, imma kien hemm min ma ħamilx kif jgħid il-Malti, ma ħamilx lil dan l-istazzjon lil din il-Facebook page tal-PM News li xandar esperjenza ta' persuna u ġew akkużati fil-qorti li dan il-programm li huma wettqu kien programm ta' reklamar għal conversion therapy. Ġifieri dan il-pajjiż, dak li aħna nieħdu for granted li naħsbu li jeżisti, illum nistgħu nibdew naraw kemm verament qed jiġi medded. Il-ħajja tiġi medda, il-familja tiġi medda u l-libertà tiġi medda. 4 ijiem ilu Father David Muscat kien rebaħ kawża fil-qorti u tilef kawża oħra fil-qorti fuq l-istess inċident. Tista' tgħid għandu tort, tista' tgħid għandu raġun. Il-fatt imma jibqa' li llum fuq kelma inti tista' titla' l-qorti u jkollok sentenza sospiża. Illa għaliex is-sentenza tal-hate speech hija suġġettiva ħafna. Xi ħadd jista' jsib li m'għandekx ħtija u xi ħadd jista' jsibek li għandek il-ħtija. Sussegwentament, ngħaddu għar-risposti li għandna u nibdew naraw fejn għandna il-problemi ta' veru. Skont dejjem dan is-survey, l-Standard Eurobarometer, ir-rapport nazzjonali fuq dan il-pajjiż, 94% of the respondents stated that they are satisfied with the life they lead. 94% ta' dawk li rispondew qalu li huma sodisfatti bil-ħajja li qegħdin jgħixu fuq livell skużawni personali tagħhom, mela għandna poplu li fl-94% tiegħu huwa kuntent kif qed jgħix ħajtu. Imbagħad għandna dawk li kollha li rispondew taw li huma l-iktar 3 problemi li qegħdin jiffaċċjaw minkejja l-kuntentizza li għandhom. Imma hemm 3 problemi li qegħdin idejquhom.
rising prices, il-prezzijiet li qegħdin jolew allura hija l-għoli tal-ħajja, environment, l-ambjent u l-climate change, il-bidla fil-klima. Dawn huma 3 problemi li skont dan il-Eurobarometer il-poplu Malti qegħdin idejquh. L-ewwel l-għoli tal-ħajja, l-ambjent u l-change, il-climate change, il-bidla fil-klima. Niġu għalihom iktar tard. 46% ta' dawk li rispondew, 46% of the respondents in Malta stated that they expect their life in general to get better in the next 12 months. Jiġifieri, ejjew nifhmu. Mela aħna kellna 94%, 94%, kważi kulħadd kuntent bil-ħajja li qiegħed jgħix. Imbagħad għandek imma fosthom mill-istess nies issa. Fl-istess borma. 46% irrispondew li qegħdin jistennew li ħajjithom tiġi għall-aħjar, stated that they expect their life in general to get better, ħajjithom tiġi b'mod ġenerali tiġi għall-aħjar fis-sena li jmiss, fit-12 xahar li jmiss. 46%, għax imbagħad inti għandek oħrajn li qalu li tiġa jemmnu li sa tiġi tajba, jew li mhux sa tiġi tajba u oħrajn li jkunu m'għandhomx idea. Imma 46% ifisser li issa għandna minoranza inqas minn nofs ta' dawk li rrispondew, allura ejja ngħidu tal-poplu Malti li qegħdin jistennew li l-ħajja sa titjieb. Ifisser li l-maġġoranza qegħdin jistennew li l-ħajja mhux sa titjieb. Ejjew nifhmu. Ejjew nifhmu. Ifisser 46% kienu ċari li qegħdin jgħidu they expect their life in general to get better. 46%, 46% qegħdin jgħidu li huma l-ħajja sa tkun għall-aħjar. Mela allura għall-aħjar għax fuq l-ekonomija tal-pajjiż, etc. While 91% describes their household financial situation as very good and rather good. Fil-waqt li 91% tkellmu li l-sitwazzjoni finanzjarja tal-tagħhom, tal-household tagħhom, tal-familja tagħhom hija tajba u kważi tajba ħafna. Imbagħad niġu għal problema ta' Malta and its economic situation. Malta u s-sitwazzjoni ekonomika, realtà ekonomika tagħha. Dawn li rispondew qalu li il-major issues facing Malta concerning rising prices ma nista sa nikkwantifikaw. Qalu li l-iktar issues, l-iktar problemi li din jiffaċċjaw bħala Malta, bħala pajjiż huma iż-żieda fl-olli tal-ħajja, żieda fil-prezzijiet, speċjalment ovvjament tal-ikel, 61%, crime, il-kriminalità, 26%, u kellek ukoll l-immigrazzjoni li and the environment and climate change were each mentioned by 15% of the respondents. Mela 15% qalu li hemm l-immigrazzjoni li allura tiġi t-tielet problema, il-climate change, il-bidla fil-klima, kulħadd jiddejjaq li f'Ġunju kellna il-maltemp u għal ħafna bdiewa dan il-xita u dan il-maltemp fisser anka Mart, fidwieli u eccetera, ġifieri ma tantx huwa żmien sabiħ. Imbagħad kellek ukoll climate change, mela l-immigrazzjoni irregolari, l-ambjent, l-immigrazzjoni skużawni 26%, l-ambjent, il-climate change huma 15%. Imma 73%, 73 ta' dawk li rispondew tended to have positive views on the situation in Malta, describing their current situation in Malta as very good and rather good. Imbagħad għalunna wkoll rigward il-perceptions fuq l-Unjoni Ewropea u 73% jemmnu li l-Unjoni Ewropea hija xi ħaġa tajba, very optimistic and fairly optimistic about the future of the European Union. Jemmnu fl-Unjoni Ewropea. Ġifieri hawn Malta bħala pajjiż għadna b'saħħitna b'fidi soda, b'tama soda
rigward il-futur tagħna fl-Unjoni Ewropea. Imbagħad inkomplu nitkellmu kif anka rigward il-Maltin x'jaħsbu rigward l-invażjoni mir-Russja fuq l-Ukrajna, 70% huma sodisfatti u fairly satisfied with the response of the government of Malta to the Russian invasion in Ukraine. Imma xi ħaġa interessanti u qegħdin nibdew immissu anka rigward id-demokrazija f'dan il-pajjiż. Media and sources of news. Għal xi ħaġa li kont għadni kemm fil-bidu. Another set of questions dealt with media usage and sources of news. 88% of respondents in Malta use the internet every day. Dak ifisser li aħna bħala pajjiż nieħdu ħafna mill-informazzjoni tagħna minn fuq l-internet. Especially as key source of news on European matters. Jiġifieri aħna l-aħbarijiet tagħna bħala poplu qegħdin kważi noħduhom minn fuq l-internet qabel ma naraw il-gazzetti lokali tagħna. U allura la aħna nkunu qegħdin nieħdu l-informazzjoni tagħna minn fuq l-internet, inkunu nistgħu inqabblu x'informazzjoni qegħdin nirċievu meta niftħu l-gazzetti jew naraw l-istazzjonijiet televiżivi lokali tagħna. U dak ifisser while 90% of respondents waqt li 90% ta' dak li rispondew qalu li they often encounter disinformation. Mela 90% tiġa għadda 90% ħafna ta' jemnu li qegħdin jiltaqgħu ma' ħafna disinformazzjoni, mhux informazzjoni ċara eżatta. 54% believe that Maltese media does not provide trustworthy information. Hawnhekk ħanibdew immissu il-ferita ta' veru. Maġġoranza tal-poplu Malti, 45% jemnu li l-medja Maltija, l-medja Maltija does not provide, ma tipprovdix informazzjoni ta' min jafda, ta' min joqgħod fuqha. Mela l-medja Maltija għandha l-problemi f'dan il-pajjiż. Skont dan il-Eurobarometer, il-Times, il-Malta Today, il-Malta Independent, l-Orizzont, il-Nazzjon, huma min huma. Dak kollu li jagħmlu il-medja indipendenti dik li hi. 45% jemnu li din il-medja Maltija ma tipprovdix trustworthy information. Din il-medja liberali, parti mill-establishment politiku, din il-medja li tipprattika l-cancel culture, minn ma jaqbillux tikkanċellaħ daqs li kieku ma jeżistix. And 59% do not believe that the media provides information free from political and commercial pressure. U għaw ħanżidu fil-problema. Issa ftit iktar mill-54% mill-54%, issa 59%, 59% jgħidu tal-poplu Malti skont dan is-survey dan x'qed jaqraw issa l-Ewropej fuq Malta. Qegħdin jaqraw li l-medja tagħna ma tipprovdi informazzjoni li mhix ħielsa, mhijiex indipendenti mill-pressure, mill-intħil politiku jew kummerċjali. Jiġifieri fil-waqt li pilastru tad-demokrazija ta' pajjiżna bħalma huwa l-Parlament, bħalma huwa l-Qorti l-Ġustizzja, ma' mill-medja, wieħed mill-erba' pilastri tad-demokrazija f'dan il-pajjiż, hawnhekk għandna Eurobarometer li qed jurina li għandna bħala poplu fejn fil-medja tagħna qegħdin infallu. Medja li kieku ma kienx l-għajnuna finanzjarja tal-gvern, ħafna minnhom dawn il-medja tiġa għalqet. U allura l-finanzjament tal-gvern lill-gazzetti tagħna, lill-istazzjonijiet privati tagħna permezz ta' riklami u għajnuna diretta biex inżommu lil dawn parti mill-establishment miftuħa għaddejjin, huma qed jiġu meqjusa bħala medja li mhijiex indipendenti mill-pressjoni tal-gvern u tal-attività kummerċjali. Qegħdin nindunaw kemm allura l-libertà tal-kelma, tal-espressjoni mhix ħielsa daqskemm naħsbu li hi
u kemm nixtiequ li hi waħda. It-tieni, nerġgħu lura għal 46% ta' dawk li rrispondew li qalu li qegħdin jistennew li ħajjithom tiġi għall-aħjar fis-sena li ġejja. Ġifieri il-kumplament mhumiex qegħdin jaqblu, mela għandna maġġoranza li mhix qed tissemmaw. Għandna maġġoranza li mhix qed tistenna li ħajjitha sa tiġi għall-aħjar fis-sena li ġejja. Sa min qal mhix ġejja għall-aħjar, min ma rrispondex, min għadu mhux ċert. Imma jfisser li dawk li huma ċerti li ħajjithom sa tkun aħjar fis-sena li ġejja huma 46% biss. U għaw niġu għal problema tas-sitwazzjoni kemm hi. Ifisser li fil-waqt li għandek 94% kwantità kbira kważi kulħadd li jħoss li ħajtu hija sejra tajba, però in spite of minkejja ir-riżultat, minkejja il-riżultat il-prodott finali tal-politika tal-establishment politiku, tal-gvern, tal-parlament, tal-gvern u l-oppożizzjoni u l-medja indipendenti. L-establishment politiku li fidej għandu l-poter ta' dan il-pajjiż. Ekka, li fidej għandu il-saħħa li jagħmel il-liġijiet. Jiġifieri 46% mhumiex qegħdin, anzi 46% biss qegħdin jistennew li ħajjithom tiġi għall-aħjar fis-sena li ġejja, l-kumplament qegħdin jgħidu li le. 54% qegħdin jgħidu li le. Ejjew noqdu attenti. Għaliex qegħdin immissu problema. Qegħdin immissu problema għaliex għandna diverġenza, għandna kontradizzjonijiet. Il-gvern jgħid li qed jagħmel l-aħjar li jista' u jew nemmnu li qed jagħmel l-aħjar li jista' x'daqshekk jaf, semmek kapaċi, imma n-nies mhux hekk qegħdin jirrispondu. Il-ħajja ta' min sejra tajba minkejja il-gvern. Grazzi lilhom. Grazzi lilhom. Tajjeb, qabel xejn nixtieq nibda billi kif għadt inti mill-kwistjoni tal-libertà tal-espressjoni li naħseb hija ta' min jaħseb fuqha, mill-kwistjoni ta' Dun David, mill-kwistjoni għaddejja wkoll tal-PM News u ta' Matthew Grech, kif ukoll anke kien hemm il-kwistjoni tal-dawk il-komiċi li jiddaħlu l-qorti minn pastor ta' Knisja Evanġelika. U allura kien hemm min qed jitħaq b'każ u mbagħad qed jieħodha bi kbira b'każ ieħor u viċi versa. Rridu naqtaw linja dritta, ġifieri ma nistax noqogħdu għal daw tajba u għal daw ħażina. Hate speech loss, daqshekk. Min iħossu mal-famat għandha l-liġi tal-malafama tiżdied u tissaħħaħ u tiġi ċkjarifikata, il-bqija dal-pajjiż irid jaqta' l-hate speech loss. Għax inkella l-pulizija qegħdin jaħlu l-ħin, jitellgħu nies il-qorti fuq opinjoni u l-opinjoni hija suġġettiva. Allura jiena jekk għandi opinjoni mhux tal-mainstream ħanqod niġi kastigat. Jekk jiena mbagħad ħanimma la fama korrett għax l-individwu għandu dritt tal-fama tiegħu. Imma għax jiena smajt storja mbagħad 15 wara smajta u mbagħad ġabet li tifkira kereta meta kont l-iskola, allura dak li jkun għandu jiġi kastigat. Jiġifieri u dawk il-politikanti li ħasbu li qed jagħmlu xi brillantezza. U mhux il-politikanti għax il-politikanti tal-gvern pretendija minnhom għaliex telgħu biex jissodisfaw ċertu lobbies. Imma il-politikanti tal-oppożizzjoni li hemmhekk minn għalihom ħajibħu billi joqogħdu jappoġġjaw dal-liġijiet. Jekk l-oppożizzjoni trid tkun fil-gvern xi darba li qatt ma ħajkun għax mhux kapaċi minn dak li qed naraw. Alright, trid tibda tkun oppożizzjoni. L-ewwel ħaġa tajru il-hate speech loss. Full stop. Mela, dika fuq il-hate speech loss. Issa, hawnhekk qed naraw dal-Eurobarometer biex inkunu onesti dan sar bejn Jannar u Frar u r-riżultat ġie ppubblikat f'Marzu. Nifhimha li Eurobarometer huwa survey fuq livell Ewropew allura jista' jsir darba f'sena biss. Opinjoni pubblika tinbidel minn żmien għal żmien u normalment survey jsir f'ġimgħa r-riżultat jingħata f'dik il-ġimgħa stess.
Pero dak li qed hawnhekk li għabba ħanseqgħu żewġ punti li jiena laqtuni mhux ħażin, waħda x'qed jinkwieta lin-nies huma affarijiet ekonomiċi u soċjali fosthom jisom donhom ikkombinaw il-rising prices, il-fatt li prezzi qed jolew f'Marzu. Aħna llum qegħdin Ġunju. L-inflazzjoni żdiedet, il-dejn żdied. Il-prezzijiet in-nies iħossuhom iktar milli qed insum f'Marzu. Allura dina xi ħaġa li normalment meta n-nies jibdew jinkwitaw fuq dawn l-affarijiet u plassekk in-nies qed ġrat ħaġa issa. Marzu kienet ix-xitwa. Issa daħal is-sajf u nies imorru sqallija u qed iqabblu l-prezzijiet. U qed jaraw il-prezzijiet ġew sqallija huma inqas mill-prezzijiet ta' Malta. F'kuntest ġenerali globali ta' pagi li mhux qed jolew. Malta hija inqas pajjiż li jolew il-pagi fl-Ewropa. Rising crime, qed niġri il-crime, il-kriminalità li wkoll jidher li inkwetanti hawnhekk u dina wkoll żdiedet anke minkejja dak li qed jingħad sfortunatament anki id-dera li qed tingħata tal-pulizija mhux qed tkun pożittiva ma jistħoqilhomx il-pulizija jagħmlu xogħolhom sew, ġifieri ma xħobx attakka l-pulizija, imma il-politiċi Maltin ġabu l-pulizija jitfgħu f'dellika il-pulizija. Li semmejt l-ewwel tal-hate speech hija każ tipiku. Ifqu aħlu l-ħin tal-pulizija, mbagħad inutli toqgħodu tippretendu għax dak il-kummissarju dak l-ispettur. Il-problema la qiegħda fil-qorti u laqas qiegħda fil-pulizija, il-problema qiegħda fil-Parlament. Għax min qed joħloq il-leġiżlazzjoni qed jagħmel leġiżlazzjoni ma nistax ngħidha l-kelma eżatt, imma tan-nelħ ma ngħidu hekk, right? Biex ma ngħidix, imma l-kelma kulħadd jaf x'inhi. Right? Dan-liġijiet iridu, da ma jistax ikun, u ħan jispiċċaw, kull min jgħid xi ħaġa jibdejt l-qorti kull erba' ijiem. U ma tagħmilx sensu, da bħal meta kien hemm l-Omicron li beda jinfirex b'rata enormi u l-awtorità jħassbu li ħajkontienu virus li huwa naturali billi qed jagħmlu l-kwarantini. Spiċċaw qaflu xaban nies ġewwa għal xejn, meta kien virus mhux inokku ma tantx kienet jagħmel daqshekk sar, anzi kienet jagħmel fl-immunizzazzjoni. L-istess ħaġa din tal-hate speeches, in-nies iridu jiddiskutu. Dan mhux li ġie biex taqtaw id-diskussjoni tan-nies, inkella mhux se nimxu l-qudiem, alla ħares nibqgħu niġu ferma waħda lura hekk tridu. Mela taħlux tal-pulizija mela l-crime. U mbagħad it-tieni iż-żewġ issues oħrajn li semmew hija l-ambjent u l-climate change kif ukoll l-immigranti hawnhekk qed jgħid l-immigrazzjoni jiġi 15%. Mela u l-climate change għaliex dawn huma żewġ issues li jiena qed nikkomra xaw Malta għandna problema enormi bil-mod imbażwar ta' kif qed isir il-pjanar qed jitla' bini bladdox kullum kien u jidher ċar minn pjanar ta' xejn u programm ta' xejn. Plus għandna importazzjoni ta' nies minn barra minn Malta li huma stess qed jiffullawhom rajna ħafna każijiet ta' djar sħaħ mimlijin stekkjati fuq xulxin b'ħafna nies ġo fihom li hija relatata, waħda tirelata l-oħra, anke minn qabel ma kienx jgħidha din ħaġa, illum qed jgħiduha. Ġifieri jekk qabel kien hemm min kien isemmi s-sesen ilu kif qed kemm jiena fil-Partit Popolari, fil-manifest elettorali tal-partit li jiena nimilita fih u nappoġġja. Ħriġna fil-manifest elettorali fuq din is-sitwazzjoni. U din is-sitwazzjoni tiġi kontrollata permezz ta' ċertu miżuri fosthom l-għoli tal-minimum wage. Sa sena ilu kulħadd kien jgħidilna ħafna titli u epitafi. Illum il-ġurnata tal-mainstream qegħdin jgħiduh dan il-ħaġa. Ġifieri din is-sitwazzjoni jekk ħatibqa' iktar rajna l-ekonomija, jiena l-ekonomija tinkwitani x'rajna ġimgħa ilu, il-Ministru tal-Ekonomija u l-Ministru tal-Finanzi ma jaqblux ma' xulxin u dik f'pajjiż hija perikoluża. Wieħed qed jgħid hemm bżonn inbidlu l-mudell ekonomiku, wieħed jgħid le nbidlu xi partit minnu. U dak li qal le ukoll qal semma industrija illi fil-verità tħaddem ħafna Maltin u tħaddem ħafna Maltin kwalifikati. Mentri l-Ministru li qed isemmi industriji illi qed iħaddmu ħafna nies mhumiex kwalifikati li mhumiex Maltin u qed jinġibu għaw Malta jagħmlu perjodu ta' żmien jitilqu lura għax ma jkunx jerġgħu jiġu u qegħdin jiġu importati litteralment. Mela wieħed kien titkellem fuq ħaġa u ieħor qabeż qalu li qed taxaw din ħaġa bżonn fil-verità u naħseb iż-żewġ ministri ħajkollhom jaqblu at one point l-ekonomija Maltija trid tinbidel għax mhijiex sostenibbli. U m'hemmx għalfejn l-ebda baromet l-ebda istituzzjoni Ewropea biex tgħidilha jridu nbidlu għax qed tinħass.
ħansemmi kolli semma Edwin di tal-medja, il-kwestjoni li il-medja Maltija m'hemmx għalfejn ngħid dan li influenzata, hija influenzata minn mhux biss minn sorsi politiċi u anke minn sponsors u hekk, imma wkoll minn ċertu kultura ta' political correctness. Naħseb li tkun eżaġerata bħal tal-hate speech laws. Plus li ħafna nies ma għadhomx ma jidentifikaw xuhom magħha. U dik hija xi ħaġa li għandhom għalfej jitħasbu dawn l-owner tal-media houses, jiġifieri wieħed irid jistaqsi x'inhu l-iskop tagħhom jekk in-nies ma jidentifikaw xuhom magħhom. Din l-istess kwistjoni tal-partiti politiċi jekk in-nies ma jibqgħux jidentifikaw ruħhom magħhom, il-partiti mbagħad partiti irid jistaqsi għalfejn nies mhux jidentifikaw ruħhom magħhom u jekk hux werti tibqa' jeżisti dal-partit jew nkella jiżarmaw jew jinventa ruħu. Jiġifieri dawn huma sinjali jiena ngħid illi hemm sinjali hawnhekk mhux biss ta' skuntant għalkemm overall l-istampa ġenerali f'Marzu mhux illum kienet illi l-maġġor parti tal-Malti intonhom kuntenti b'Malta kif inhi u fl-Unjoni Ewropea. Naflu Malta servi u l-Malti huma fost l-iktar pajjiżi ma kuntenti fl-Unjoni Ewropea. Okay. Imma mbagħad qed iqumu affarijiet illi jindikaw li taħt il-qoxra ta' kuntentizza hemm problemi kbar. Jiena naħseb illi għadna fil-bidu ta' sitwazzjonijiet ekonomiċi li ħajaffettwawna ħażin aktar fil-futur qrib, mhux xi ħaġa l-bogħod, iridu nħarsu biex inkompli miegħek kun is-sustanza dak li qed ngħid wara li tkellemt jiena u bdejt inti fittixt fuq l-internet il-rapport, il-kommentarju tat Times of Malta rigward dan il-Eurobarometer. U għalix ma dan il-Eurobarometer ikun hemm il-facts sheets ukoll. U Times statna ħarsa, the latest Eurobarometer figures published reveal that only 36% biex nissostanza dak li qed tajt int għandna l-problemi. Only 36% of the Maltese people believe the country is going in the right direction. Jiġifieri issa ħanaraw mela 36% biss tal-poplu Malti qed jemmen li l-pajjiż miexi fid-direzzjoni tajba. Però Times kompli tgħidilna earlier this winter that figure was much higher. Jiġifieri fil-bidu tax-xitwa meta kien sar Eurobarometer ta' qabel, din il-figura jekk il-pajjiż huwiex sejr fid-direzzjoni tajba kienet ta' 90%, 59%, kważi 60%. Imbagħad dan iż-żmien sena ilu at this time last year kien rekord ta' 68%. Kien hawn 68% tal-poplu Malti li bħallhom sena ilu l-istess mistoqsija il-pajjiż jekk hux sejjer fid-direzzjoni tajba, mela sejjer fid-direzzjoni tajba politikament. Sejjer fid-direzzjoni tajba ekonomikament, mhux int jekk inti sejjer int fid-direzzjoni tajba, il-pajjiż. Hawn kellna risposta. Femmela bħallum sena 68% irrispondew sena ilu li sejjer fid-direzzjoni tajba. Fix-xitwa naqset għal 59%. Sena wara li kellna 68% li rrispondew li l-pajjiż sejjer fid-direzzjoni tajba. Dik 68% dawk is-68% issa naqsu għal 36% għal 36%. Jiġifieri għandna minoranza assoluta f'dan il-pajjiż li jemmen 36% li l-ekonomija sejra tajba. Sekk wieħed jaqleb dak il-numru qed ngħidu ma' survey suffiċjenti politiċi juri li n-nies li jidentifikaw ruħhom mal-partit fil-gvern attwalment huwa prattikament fl-istess akkwata. Jiġifieri hawnhekk qed naraw li għandna qegħdin kriżi politika li wkoll qed taffettwa minħabba sitwazzjoni ekonomika u minħabba l-perċezzjoni tan-nies. Senilu kellek feel-good factor, keda kif spiċċat il-Covid u n-nies feġu bdew joħorġu liberament jixtru, jonfqu, whatever.
Sena wara, ġifieri, mhux tal-li dik il-feel-good factor spiċċat, tal-li nies qed jaraw problemi kbar minn dik mill-COVID li hija l-problema tal-ħajja, tal-inflazzjoni, ukoll il-problema li titilfu l-kontroll tat-territorju bit-taħwit ta' bini bla doċ u importazzjoni ta' nies li qed jagħmlu stress fuq ir-riżorsi. U biex nkunu eżatti, għax aħna niġu għax il-kredibilità hija xi ħaġa huwa valur fih innifsu. U jekk wieħed jikdeb allura ma nistgħux ikollna fiduċja tagħkom u ma nistgħux intom nirbħu l-fiduċja tagħkom. Ma rridu ntukom l-istampa kollha mill-istess rapport kommentarju tal-Times of Malta fuq l-Eurobarometer. In the last survey, 42% said the country was going in the wrong direction. 52 said it was neither, and 7% said they don't know. Jiġifieri ejjew naraw li għandek is-36% tal-poplu Malti li jemmen li l-pajjiż sejjer fid-direzzjoni tajba. Sejjer fid-direzzjoni tajba. 42% qalu li sejra fid-direzzjoni il-ħażina, 15% li mhumiex li huma ndeċiżi u kien hemm oħrajn li ma qalu xejn. Jiġifieri hawn għandna sitwazzjoni fejn nerġgħu ngħidu dawn huma realtajiet li il-kelma tiġi weħda iħawduk. Dawn huma realtajiet imma li juru li l-pajjiż aħna għandna ftit tal-problemi. Ma nistgħux nagħlqu għanejna għaliex dik tista' tiġi l-kriżi l-kbira. Min f'daqqa waħda jibda janalizza dan u jibda jgħid imma jien fil-bidu kif rajt li għandi 94% ta' poplu li qed jgħid li jiena kuntent bħajti. Kuntent bħajtu bil-ħajja ta' kif qed jgħix. Imbagħad għandek 36% li qegħdin jgħidu things will get better. Imma mbagħad qegħdin 46% qegħdin jgħidu li they expect their life in general to get better in the next 12 months. Imbagħad għandek 42% li qegħdin jgħidu aħna sejrin fid-direzzjoni l-ħażina. Mela qiegħed il-perm tal-ixju kollha li narġa' ngħid li jekk għandna dan l-ammont sustanzjali li qegħdin jemmnu li l-pajjiż mhux sejjer fid-direzzjoni tajba, allura l-iżvilupp ekonomiku kollu li aħna għaddejjin riżultat tal-politika tal-gvern, tal-establishment politiku, tal-liġijiet li qegħdin jgħaddulna ħafna drabi anke jaqblu dwarhom il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista jsostnuhom anke l-politika liberali. Politika anke, skużawni, il-medja indipendenti. Media liberali li ma tantx għandha ħanajdu hekk sostemm il-poplu Malti u ma tantx għandha għajn tajba tal-poplu Malti. Allura hawnhekk għandna kritika assoluta tal-poplu Malti li qed jgħid jien qed ngħix ħajja kuntenta kif qed ngħix, imma mhux grazzi lilek grazzi lili. Jien qed ngħix ħajja tajba minkejja lili. Edu meta ngħid bniedem qed jgħix ħajja kuntent għandek ma tantx tista' kwantifika l-ħaġax fl-imma sens kuntent. Qed jgħidlek jiena sodisfatt, ekku. Ekonomikament, bil-familja, għax forsi jħobb imur il-gazin u jisma' l-banda. Jiena konvinti li jeba f'90% tal-Maltin huma kuntenti għax għal ħafna fatturi. Tittara mbagħad meta tiddaħħalhom f'dawn il-kaxex, għaliex dawn il-kaxex juru hawnhekk. U kif qed kien kitef f'Marzu. F'Marzu l-għadda minn Marzu law jidher l-affarijiet inbidlu u mhux isejrin għat-tajjeb ukoll. U hawn niġi għal problema oħra. Hawn niġi għal problema tal-aljenazzjoni. Għax aħna fiex poġġajna jdejna fuq fejn sejrin ħażin ekonomikament, qegħdin insibu fuq fejn sejrin ħażin ekonomikament. Ħafna mill-poplu tagħna nibdew nkunu ċari. Ħafna mill-poplu tagħna qed jiddejjaq bl-għoli tal-ħajja. L-għoli tal-ħajja ma kif qed jara li l-gvern jikkombatti l-għoli tal-ħajja? X'qegħdin nisimgħu min-naħa tal-oppożizzjoni fuq l-għoli tal-ħajja? Kif qegħdin nisimgħu xi proposti qegħdin nisimgħu kif ħanelbu l-opinjoni? Ġifieri hemm għandna dilemma sħiħa. Ġifieri maħniex qegħdin naraw dalajt indetan, maħniex qegħdin naraw tama ta' xi ħaġa li nistgħu nsiru, kellna sentenza ta' rebħ fuq l-isptarijiet. Imma sa frattant qisu kollox miet kif ngħidu bil-Malti, fuq rommu. Sawa, miet mewta naturali u ma nistgħu naraw l-ebda żvilupp. Allura hemm tibda tara anke l-kriminalità organizzata, l-korruzzjoni kif qed terja, hemm tibda tara anke l-arroganza li hija problema ikbar mill-istess korruzzjoni. U tibda naslu
li mill-aljenazzjoni għandek l-egoizmu, jien sejjer tajjeb, imma mbagħad ma jimportanix. U kif qed jgħid Karmenu hija suġġettiva ta' xnejt jien sejjer tajjeb, jien nista' sejjer tajjeb ngħid li jiena sejjer tajjeb u minna sejjer tajjeb xejn. Jiġifieri l-fatt dan il-Eurobarometer fil-fema tiegħi il-fatt li inti għandek l-ewwel sentenza 94 faxan kan bat min jiktib il-rapport jaf li ma jpoġġi l-ewwel sentenza u t-tieni. 94% qed jgħidu li aħna sodisfatti bil-ħajja tagħna. Imma minkejja l-gvern, mhux grazzi għall-gvern, hemmhekk kif isser li aħna nissa problema ta' veru ta' aljenazzjoni. Jiġifieri jien amor rajt u komplu intom. U sellem lek ġek. Sawa, amor rajt u Karmenu qed jgħid li sellem lek ġek. Sawa, jiġifieri dan il-Eurobarometer li qed jgħid nisma' għandna issues problemi fil-pajjiż imma issa ħaniġu għal kriżi ta' valuri. Min fejn ġibt din il-kriżi tal-valuri? Meta ġie fidejja rapport ta' Transparency International li ovvjament iva kien miktub numru ta' snin ilu, però kien miktub fuq il-Greċja. Corruption and Crisis fil-Greċja. U qed ngħid hekk għaliex jiena isni qed nara dan il-pajjiż miexi fuq kif mexa il-Greċja u wasal għal kriżi li kellu il-Greċja. Għaw min ma jemminx dan id-diskors, imma jiena nista' insib il-notice li għandu l-Gvern Malti li minħabba d-dejn li għandu li issa jitla kważi għal 9 biljun euro. L-Unjoni Ewropea qed infittex biex inkun nista' nissostanza dan li qed ngħid. L-Unjoni Ewropea diġà tat l-avviż in-notice lill-Gvern Malti li EU Commission set to propose opening excessive deficit procedures on Malta. Dan mhux dak li kien u li qegħdin ngħidu x'ġara fi żmien Lawrence Gonzi. Dan issa huwa wind down energy support measures by the end of 2023. EU Commissions urged Malta. Ġifieri qed tajt l-Unjoni Ewropea biex il-Gvern Malti inneħħi s-sussidji minn fuq il-prezzijiet tal-enerġija, xi ħaġa li jiena nibża li jekk jagħmel hekk il-Gvern Malti narġgħu niġu fi problemi ikbar. Ma l-Unjoni Ewropea kważi qed iġġelli l-Gvern Malti niġu fi problemi ikbar. Issa ħanajt kelma, pereżempju l-Italja u f'pajjiżi oħra anke fl-Unjoni Ewropea, il-prezzijiet tal-enerġija x'huma prezzijiet ta' kompetizzjoni ħielsa bejn diversi suppliers tad-dawl u l-ilma jew il-gass, huma prezzijiet irħas minn ta' Malta. U mhumiex ġejjin minn għand kumpaniji tal-Gvern Malti li huma nationalized companies bħal mi f'Malta. L-Ena Malta, il-Gvern jgħid li mhijiex totalment tiegħu, imma il-Gvern li jista' jiddeċidi llum għandek monopolju tal-Ena Malta. L-arms joħorġu il-kontijiet u l-kontijiet huma fidejn l-arms. L-arms huma fidejn il-Gvern. Sekk ħadneħħu s-sussidji ħanerġgħu niġu għar. Imma l-Italja m'hemmx sussidji, imma hemm kontijiet irħas tad-dawl u l-ilma f'pajjiżi oħra hemm kontijiet irħas tad-dawl u l-ilma. Jiġifieri familji fl-Unjoni Ewropea mhumiex qegħdin iħallsu daqskemm inħallsu aħna u sa frattant mhumiex issussidjati mill-Gvern, imma hawnhekk il-Gvern Malti l-Unjoni Ewropea bħala European Commission announced that it will ask the European Council to open excessive deficit procedures in Malta in spring 2024. Ġifieri fil-bidu tas-sena ta' 2024, fil-bidu tas-sena li ġejja, jekk l-Unjoni Ewropea tibqa' tara li l-Gvern Malti mhux se jnaqqas il-problema tad-dejn li għandu li tiġa qed jitla' ma' kważi 9 biljun euro, allura hemmhekk tista' tieħu bħalma kienet ħadet fi żmien il-pożizzjoni tagħha, il-proċeduri tagħha bħalma ħadet fi żmien Lawrence Gonzi l-excessive deficit procedure. Ejjew nifhmu li maħniex għaddejjin fi żmien fejn nibqgħu nagħlqu għanejna. Karmenu semma sewwa, ġifieri għandek il-Ministru Clyde Kalwana, il-Ministru tal-Finanzi jaf li għandu problema ta' income, ta' introjtu.
qalu stess u kien irrapportat fejn qal li jrid jara li jagħmel emendi għall-income tax imma jara li fuq kollox il-gvern inaqqas in-nefqiet tiegħu. Imbagħad kellek il-Ministru tal-Xkembri tal-Ekonomija li qed jgħid m'hemm bżonn ta' noħolqu mudell ġdid u kellna ħafna minn beda jivvinta li rridu noħolqu mudell ekonomiku ġdid. Dawn huma l-issues, dawn huma l-problemi ta' vera ta'. Imma meta nerġgħu lura għal dak ir-rapport li kien li Transparency International kienet għamlet fis-6 ta' Ġunju tal-2012, il-problema kienet ġiet irrapportata fi Greċja dakinhar qed ngħid hekk għax history repeats itself. Hawnhekk Armenu gradwat fl-istorja u jista' jkellemni fuq l-istorja u nitgħallem minn għandu. Imma l-istorja il-pass ħażin li sa tagħmel pajjiż ieħor irid noqgħod attent li ma nagħmlux jien. U hawnhekk għandna X-ray ta' virus li xi ħadd marad bih ejja noqgħod attent li ma nieħdux jien. Faqt il-pandemija għamilna ħafna proċeduri biex naraw li ma nittieħdux. Issa pajjiż jista' jittieħed minn ieħor u dan rapport kien jgħid the problem is that other institutions, politics and business especially do not meet the standard. Mela l-problema hija l-istituzzjonijiet politiċi u ta' negozju mhumiex qegħdin jilħqu l-istandard ta' trasparenza, l-istandard ta' responsabilità, l-istandard ta' tajjeb, ta' xinu tajjeb. Decades of secrecy and impunity, decades, ġifieri snin, għexieren ta' snin, ta' sekretezza, ta' impunità, issa bħalissa kulħadd beda jsemmi il-mażonerija f'dan il-pajjiż, kulħadd beda jsemmi il-mafja f'dan il-pajjiż, right, secrecy, is-segretezza, l-impunità li nagħlqu għanejna u ma rridux nindunaw fejn hu l-ħażin. In government, fil-gvern, have caused a crisis of values. Ħolqot kriżi ta' valuri. People in Greece have seen too many powerful people break the rules and get away with it. Il-poplu tal-Greċja ra ħafna nies b'saħħithom jiksru liġi u daqs li kieku ma ġara xejn. Huwa ta' min dan ir-rapport jibża minnu u jieħu talima li joqgħod attent issa qabel ma jiġri n-nar, mela għandna l-Unjoni Ewropea li qed tgħidilna irranġaw il-finanzi tagħkom illa għaliex fil-bidu tas-sena 2024 u jalla li ma jsirx hekk mill-Unjoni Ewropea tieħu dan il-pajjiż nerġgħu għal proċeduri tal-excessive deficit. Għandna ħafna nies għax inkunu laburisti u dak iż-żmien kellkom id-dejn, illum m'għandniex dejn, hemm qiegħed il-problema. Clyde Caruana llum li ħoloq il-modell ekonomiku li nġibu iktar ħaddiema minn barra minn Malta, illum spiċċa maqbut f'ċirku vizzjuż li kważi ma jistax joħroġ minn dak il-modell. L-istess rapporti tal-Unjoni Ewropea li jkomplu jitkellmu fuq l-andantament ekonomiku qegħdin ikomplu jgħidu kemm l-iżvilupp ekonomiku huwa marbut mal-konsum u mal-esportazzjoni tas-servizzi u mal-qasam turistiku. Imma kollox għadna marbut mal-ixxu tal-kwantità, mhux mal-ixxu tal-kwalità, biex issa nibnu l-appartamenti li bnejna, biex issa ma mmorrux inkisru l-industrija tal-kirja. Imma fl-istess ħin dak kollu li għamilna biex inġibu l-parranin, għamilnieh fil-waqt li żammejna il-ħaddim Malti, ir-raġel tal-familja li qed fuq il-minimum wage b'waħda mill-irħas minimum wage li hawn fl-Unjoni Ewropea. Naraw il-kontradizzjonijiet fejn huma, mhux ta' bxejn li inti għandek. Allura 36% biss jgħidu things will get better, li aħna qegħdin fid-direzzjoni tajba u 42% li qegħdin jgħidu li aħna qegħdin ħażin. Maħniex fid-direzzjoni tajba, mhux ta' bxejn għandek numru kbir ta' nies 61% li qegħdin jiddajqu bl-għolli tal-ħajja u x'qed isir fuq l-għolli tal-ħajja. Jiġifieri minn Marzu li għadda li nkiteb dan kif għal-Karmenu li nkiteb dan l-X-ray li ħa dan il-ritratt
Ara kemm għadda żmien. U allura ejjew noqogħdu attenti li maħniex qegħdin ngħixu fi problema ikbar minn dik ekonomika. Hija problema l-kriżi tal-aljenazzjoni li qegħdin fija, li qegħdin niddeċiedu bħala poplu Malti, il-gvern iżommna aljenati, l-oppożizzjoni dak li tgħid mhux qed jasal li jitwemmen, u allura għandna kriżi li għadha pitada, l-kriżi tal-valuri tista' twassalna biex għal kriżi finanzjarja ikkraħ milli għandna llum. Iva, fil-fatt tajb ngħidu wkoll li waħda mill-effetti li tal-kriżi tal-valuri li pereżempju kollok inqas familji pereżempju f'posthom jew kien inqas gruppi ta' nies jieħdu ħsieb xulxin. Meta pereżempju kellek il-kriżi fil-Greċja u anke speċjalment fi Spanja, meta l-istituzzjonijiet u l-affarijiet bdew jikrollaw, kellek pereżempju gruppi familjari jieħdu ħsieb xulxin. Imma Malta l-kriżi, il-familja tant saret diffiċli illi ħadd ħansibu problemi meta dal-affett jibdew jitlu fit-taqlib tagħhom. Jiena m'iniex profeta u ma nafx se jiġri fil-futur u tifmunix ħażin, m'iniex qed nawgura d-deni, imma naħseb li l-futur ħajkonna maltembati ċertu maltembati. U allura tajjeb illi kieku l-awtoritajiet u l-politiċi jaħsbu daqsxejn li d-dinja il-ħajja ma tasalx bissa lejlet l-elezzjoni, imma tasal huma għandhom il-poter jilleġislaw għal snin twal. Ġifieri rridu hemm bżonn biex waħda minnhom short sighted dux mela investejna jew ma investejna xejn, ma importajna hawnhekk il-Ministru Clyde Carwana kien responsabbli kien imexxi l-Aġenzija tax-xogħol, importajna ħafna nies biċ-cheap labor. Żammejna l-minimum wage biex dawk in-nies inkunu nistgħu nżomm ħalli inkabru ekonomija b'ċertu tip ta' ekonomija, imma mbagħad ma ħdimniex biex minflok ma qegħdin importaw dawk in-nies inkabru l-popolazzjoni Maltija b'mod organiku. Allura nsaħħu l-familja biex imbagħad it-tfal da pitada ikun se jagħmlu xogħol u ma ħalli nġibu ħaddiema minn barra ma li jkunu verament bżonjużi, mhux ħaddiema għal raġuni artifiċjali għaliex Malta mhux se tiżola ruħha mill-kumplament tad-dinja u ħadd ma tiegħid tisma' ma jridux barranin jiġu jgħixu Malta qed ngħidu b'ċertu mod u b'ċertu kontroll u b'ċertu regolamentazzjoni ħalli dak li jkun jintegra ruħu ħalli sewwuma u sew aħna ngħixu ħajja tajba. Din il-problema. Issa l-istess ħaġa fejn insemmu il-kwistjoni kollha ta' ambjent pereżempju, għax semma jkun problema tal-ambjent. Ma li tara dal-Europa meta taħsba l-Maltin għadu jew il-Greta Thunberg tgerger. U allura influenzaw ruħhom minna, climate change u dan kollu, ma fil-verità l-problema ambjentali għaw Malta hija waħda. Kwanti tħossa bidejk l-arja kollha imniċsa li għaw, per eżempju, il-mart ġej minn problemi respiratorji, ġej minn dal-iżvilupp, mod esaġerat, trabijiet ta' bini, trabijiet ta' fuel, daw kollha qed jagħmlu mod esaġerat. U l-problema di mhix problema ġi teoretika, mhux għadu jaraw il-Greta Thunberg, mhux għadu jagħmlu li l-baqaret jitfgħu il-gass, imma dawn huma problemi. Għaliex għandna affarijiet li qegħdin imardu n-nies. U ma waħda mdaħla fl-oħra, frott għandna ekonomija li qiegħda toħloq kriżi ambjentali, kriżi fis-saħħa, kriżi fl-abitat, kriżi fil-kuntentizza li xalli ħafna nies tiġi xtaqt li taqt veru about design firma ferħanin, imma l-ammont ta' nies indannati fil-għodu jsuqu fit-traffiku huwa enormi u kien hemm riċerki kif fuq għadin. U mbagħad hawnhekk jiddispjaċik għal daw is-sewwa Andjani ħafna minnhom ikunu qed isuqu bil-mutur jridu waslu l-ikel minn hemm malaw u jridu jinnavigaw f'baħar ta' karozzi ta' nies dannatu rabjati għaliex huma waħlin ġo roundabouts. Ġifieri ma tistax ikollok tiġi tgħidli okej l-ekonomija sejra tajba, imma n-nies għandhom 100,000 problema. U naħseb illi wasal iż-żmien u hawnhekk nixtieq għaliex tajb, ħażin għandna oppożizzjoni. Dawn l-affarijiet taħroġ titkellem ma tinħass. Kif semmejt, hemm bżonn li l-affarijiet jibdew jitkellmu bis-serjetà. Hemm bżonn il-gvern u l-oppożizzjoni, pereżempju, jaħdmu flimkien biex nimmodifikaw u nbidlu il-modell ekonomiku. U mhux l-oppożizzjoni mhux ifhem biss dik li hemm fil-Parlament, imma anke dik li hemm barra mill-Parlament, partiti żgħar, NGOs, huma x'inhuma. Hemm bżonn isma' irridu noqogħdu bil-qiegħda madwar mejda u nagħmlu pjan bis-serjetà u mhux kumitat li ma jiddeċidi qatt
U da jkun irid jiġi attwat anke jekk ħajaqta fil-ħamil ħaj, għax hawnhekk nitkellmu fuq l-eżistenza tal-poplu Malti. Il-Greċja għamlu snin twal kważi tilfu sovranità tagħhom minħabba fuq il-sitwazzjoni li ħoloq li semma mhux ħoloqta li semma Edwin. Jiġifieri u issa bdew jieħdu l-ruħ, jiġifieri. Jekk aħna Malta jiena nara jekk ikollna kwiża tip Malta ħaniġu għar. U raġuni hija waħda, ħanħu spunt ta' 2 minuti. Immaġinaw, mela bejn l-2008 u l-2012 kellek kriżi finanzjarja. Xut minnhom ħarġu minna minn dawn il-kriżi oħrajn bdew jħorġu bil-mod. Imma x'kellhom minn komuni? Greċja, l-Irlanda, Spanja, l-Portugal. Pajjiżi ħdej Malta huma kbar. U kellek hinterland, ġifieri mhux biss għandek il-belt, imma għandek il-kampanja kbira, għandek blizzar. Għandek fej posti fej bniedem illi m'għandu xi problema ta' staġu jista' jmur fil-kampanja u forsi jgħid ikabbar xi ħaġa. Jew għand nies jiġu minnu fil-kampanja. Malta m'għandniex dik. Malta għandna l-ikbar problema ta' food security għandna fl-Ewropa. Araw naqra f'ġimgħa Malta tispiċċa. Mela, għandna ħafna kwiżijiet. Ejja noqogħdu bil-qiegħda, jiena nissuġġerixxi din. Insew nazzjonalisti, laburisti, alternattiva, Parti Popolari, Abba, NGOs. Ejjew, ġenwinament, ngħidu nippjanaw biex nagħmlu pjan u jiġi attwat. U jekk hemm bżonn jaqta' fil-laħam il-ħaj. Naf li hawn lobbies b'saħħithom, imma m'hemmx tagħmel. Jiena waqt li kont qed titkellem biex inkompli nagħtik raġun u saħħaħ l-argument tiegħek għax kont nagħmel dan l-argument meta kont il-Parlament u f'malajr sibt ir-riċerkajt sal-2020 kieku laqa programm ieħor bħal dan jiġu biftit statistika aktar aġġornata. F'Malta, recent studies show that on average in Malta more than 500 people die prematurely every year due to air pollution alone. U da fil-istess żmien. Jiġifieri dan sal-2000 dan kien nippubblikat fis-16 ta' Mejju tal-2020. Da fl-istess żmien illi il-Maltin kienu qed jgħixu taħt assedju minħabba l-Covid. Mela. U walaqna ħafna nies, u falejna negozji sħaħ, u mbagħad kwiżi bħal din ma nagħtux kasa. Niftakar li waqt id-dibattitu tal-Covid anke li kont għamilt fil-Parlament, kont semmejt din l-issue. U kont insemmija kull darba li kien ikun hemm dibattitu fuq l-ambjent u l-ekonomija li aħna għandna 500 persuna, madwar 500 persuna kull sena imutu mewta primeċu qabel żmienhom. Nistgħu nkunu jien, int li qed tismani, immutu qabel iż-żmien minħabba l-air pollution, il-ħmiġ fil-pollution li aħna għandna. Li fil-Covid ma qatlitx daqshekk nies. Ara x'għamilna għal waqt li fil-Covid li ma qatlitx daqshekk nies x'miżuri ħadna. Imbagħad għandna problema bħal mija din l-air pollution li toħdilna madwar 500 persuna li jmutu iktar u hawnhekk qed juruni d-direġija Understanding the Source of Indoor Fine Dust in Malta Affairs Study. Jiġifieri l-Università ta' Malta. 2022 da. Fl-2022 tiġa għandna Renato Camilleri by Dr. Noel Akolina. Jiġifieri hawnhekk jekk xi ħadd irid imur fuq l-internet u jsib tiġa għandna d-direzzjoni sa titfgħu ukoll fuq dan fuq l-iskrin biex intom tistgħu taraw, ħalli taraw li dak li qegħdin ngħidu aħna hemm sors tal-informazzjoni ma niġux u aħna l-kredibilità hija valur importanti. Aħna ma nippruvawx nikdbu biex ninoġbu, aħna niġu għaw biex finalment ngħidu kif jgħid il-Malti, naħsbu l-ħażin, ħadd tajjeb ma jonqos. Ħan ikkonkludi billi naqra 3 sentenzi minn dan ir-rapport miktub fuq il-Greċja bil-ħsieb li nitalmu biex f'Malta ma jiġrix. Imma wara li taqraw ħajdu li jekk aħniex mixjin fuq l-istess passi li kienet imxiet il-Greċja fl-2020. Today qed jgħid dan ir-rapport fis-6 ta' Ġunju, skużawni fl-2012. Today there is a strong impression. The corruption among the country's elites is rarely punished.
bil-Malti. Illum hemm l-impressjoni b'saħħitha li l-korruzzjoni fost l-elit, fost il-kbar tal-pajjiż kważi qatt ma hija punibbli, kważi qatt ma jiġu kastigati. Only one Greek in 10 thinks there are enough corruption prosecutions or strong enough punishments according to an EU survey. Wieħed minn 10 Greki jemnu jew jaħsbu li hemm biżżejjed prosekuzzjoni kontra l-korruzzjoni u biżżejjed kastigi kontra l-korruzzjoni. Hekk b'saħħithom. Għajduli jekk hux hekk qed jiġri f'dan il-pajjiż. Għajduli li meta taqraw, the problem is that other institutions, il-problemi li istituzzjonijiet oħrajn politiċi, politics, and business especially, il-politiċi u kummerċjali speċjalment, do not meet the standard, ma jilħqux l-standard ta' korrettezza meħtieġa. Narġa naqra, decades, 20 ta' snin ta' sekretezza, ta' impunità fil-gvern have caused, ikkawżat, kriżi ta' valuri. Illum, il-Ledwin Vassallo, jew jien, jew il-ħabib tiegħi Karmenu, jew oħrajn jistgħu jgħidulna il-ġurnalisti indipendenti li l-poplu Malti qed jitlef il-fiduċja fihom indhom dinosawri. Illa għaliex temnu fil-valuri? Jew għax intom insara fil-politika? Aruma fejn ġaboh dan il-pajjiż. Ħajkunu qegħdin iġibuh fi kriżi ta' valuri. Għajdu li min għandu raġun. Meta jitkellem għalhekk niġu aħna biex nitkellmu li kieku ma kienx dan l-istazzjon, aħna ma jġibuniex fi stazzjonijiet li huma jajruna dinosawri, għax huma ma jridux il-ġid ta' dan il-pajjiż, aħna rridu l-ġid ta' dan il-pajjiż. Għalhekk erba' jew ħamis darba fil-ġimgħa ġejna ġimgħa fuq ġimgħa kemm meta konna armati bil-ġgieget u l-ġlekkijiet u flokkijiet u illum is-sajf. U meta nifqu nagħmlu dawn il-programmi għax ikun beda s-sajf, nerġgħu niġu fl-bliet u l-irħula, niġlu minn belt għal raħal, kull ġimgħa jekk hemm bżonn biex niltaqgħu magħkom u nitkellmu. Ħanaħsbu fuq il-ħażin, ħattajjeb ma jonqos. Ħanindunaw kemm meta l-valuri nieħdu ħsiebhom huma jieħdu ħsiebna. Ħanindunaw li meta nwarbu l-valuri imbagħad ir-riżultat ikun bħalma ġara kif qal Karmenu il-kriżi ekonomika. Il-kriżi ekonomika u dan kien anka parti mid-diskors li kien għamel Obama meta kien tal-attini presidenza tiegħu. Kien qal ir-rejba kienet waslet għal problema għal kriżi ekonomika. U għaw Malta kanna wkoll min qal li meta kanna l-kriżi ekonomika, l-ewwel kanna kriżi morali. Il-kriżi morali ġabet il-kriżi ekonomika u kienu jitħu bija fil-Parlament u għadhom jitħu bija sal-ġurnata tal-lum. Ma ġara xejn, imma ħadd ma jista' jgħidli giddieb. Jekk Malta jrid ikonna għaw min riġenerazzjoni ekonomika, l-ewwel irid ikonna riġenerazzjoni morali. L-ewwel rridu naraw li nibdew niddeċiedu fuq x'inhu tajjeb. Għalhekk aħna l-qalbna għandna l-kredibilità. Sinjuri, nirringrazzjakom jiena Karmenu, id-direġenti tal-PM News u nwedukom li niltaqgħu magħkom għalla oħra ta' dialogu bħal din bħallum ġimgħa. Grazzi.